Id-Dipartiment tal-Malti fih dan il-Fakultà tal-Arti fl-Università qiegħed jippreżenta din is-sensiela ta' intervisti ma' kittieba Maltin illi ma jgħixux hawn Malta, illi f'xi punt ta' ħajjithom telqu lil pajjiżhom u marru jgħixu f'pajjiż ieħor. Dawn in-nies li dar ikollna nsejħulhom il-Maltin ta' barra huma Maltin ta' ġewwa daqs dawk li baqgħu jgħixu fil-Gżira li żammew il-kuntatt anke fuq livell kulturali ma' pajjiżhom minkejja li issa għandhom identità differenti minn dik illi għandhom il-Maltin li baqgħu jgħixu fil-pajjiż. Aħna ħassejna li jkun utli ħafna illi nagħmlu dawn l-intervisti anke biex nifhmu ir-realtajiet ta' dawn il-kittieba illi s-sorsi letterarji tagħhom huma differenti minn dawk tal-kittieba li baqgħu jgħixu f'Malta. Għażilna nies illi minkejja illi jgħixu f'pajjiżi li jużaw lingwi oħrajn mhux dawk Maltin, baqgħu xorta waħda jużaw il-lingwa Maltija biex jesprimu dak illi jixtiequ jesprimu permezz tal-kitba. Għandna wkoll nies illi ħadmu anke fuq livell akkademiku ma' il-komunitajiet Maltin illi jgħixu barra. Aħna nittamaw illi dan il-proġett jiswa ħafna kemm l-istudenti kif ukoll lil dawk in-nies li b'xi mod jew ieħor juru interess għal din l-istorja tal-Maltin, kittieba Maltin li ma jgħixux f'Malta.